l-istituzzjonijiet qegħdin jaħdmu, qegħdin nassiguraw li jaħdmu aħna ddefendejnihom ħankomplu niddefenduhom. Jien xogħli hawnhekk huwa li nassigura illi dak illi uħud min-naħa l-oħra qatt m'hemmnu li jista' jiġri li każ bħal dan kbir enormi jiġi magħluq, jien xogħli nassigura li under my watch jiġi magħluq u hekk ħankun qiegħed nagħmel, Sur President. L-Onorevoli Kap tal-Oppożizzjoni jekk jidhirlu li għandi nirreżenja għandu il-metodi u l-odda kollha istituzzjonali jekk irid iressaq vot ta' sfiduċja fija u meta iressaq dak il-vot ta' sfiduċja aħna nġibuh din il-Kamra u nkunu nistgħu niddeċiedu f'din il-Kamra bid-demokrazija u bl-odda istituzzjonali jekk jemmen li din hija l-ogħla organu tal-pajjiż. Grazzi. Jien ma jiena informat fl-ebda ħin illi hemm iktar minn persuna waħda f'dan l-istadju akkużat b'assassini. Bir-rispett kollu u ma missek. Indirizzali li Prim Ministru, indirizzali li. Ma nistawx f'dan l-istadju b'dan il-mod. Ċittadin privat u minnu nitfaw akkużi hekk. Jien meta niġu assi u no nitkellem Sur Kap tal-Oppożizzjoni u m'għandix problema li nitkellem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.